Il-kap tal-Oppożizzjoni se jkun qed jiffaċċja problema ġdida li mistennija tagħti daqqa ta' ħarta oħra lil waħda mill-iktar kampanji qalila li mbarka fuqha minn kemm ilu kap tal-Partit Nazzjonalista. One News jista' jikkonferma li fis-sigħat li ġejjin se jkun żvelat każ li jimmina l-kredibilità tal-Oppożizzjoni Nazzjonalista dwar tema li Simon Busuttil qed jgħid li jrid jagħmilha ċentrali fil-kampanja tiegħu għall-elezzjoni ġenerali. Jirriżulta li fil-waqt li Busuttil diġà għandu problema bl-modi tal-Partit Nazzjonalista u l-involviment tiegħu fl-istess partit fi żmien li ttieħdu fost l-ar deċiżjonijiet f'dan is-settur, issa s-sitwazzjoni se tkun qed tmurlu għall-ar. Għax wieħed mid-deputati tiegħu li saħansitru afdat biex jippreżenta politika ġdida settur in kwistjoni għandu kwistjoni personali li tmur lil minn dak li ilu jwieqed l-istess Partit Nazzjonalista. L-ewwel dettalji dwar dan il-każ se jkunu żvelati fil-gazzetta Kulħadd tal-Ħadd. Dan mhuwiex l-ewwel każ kontroversjali li nqabad fih dan id-deputat ta' Simon Busuttil, iżda sal-lum Simon Busuttil baqa' jiddefendih. Iktar minn hekk fdaħ b'xogħol fuq dokumenti importanti fl-istess ħin li fil-ħajja personali tiegħu kien qed jaġixxi b'mod li jġib fix-xejn dak li jitkellem dwaru fil-pubbliku. Fil-Kulħadd se jkunu pubblikati dokumenti u dettalji esklusivi.